Hello tfal, tajab li niftakru li mhux il-bini għamel il-Knisja imma laqta u l-imħabba fost dawk li jirċievu s-sakrament tal-Magħmudija u li jħobbu lill-Alla b'qalbhom kollha, moħħhom kollu u bil-qawwa tagħhom kollha. Ġesu jfakkarna li bħala membri fil-komunità tal-Knisja aħna għandna d-dmir li nkunu responsabbli għal xulxin u għalhekk għandna nikkoreġġu b'imħabba lil dawk quddna li jkunu qed jagħmlu żball. Dan huwa mod ieħor ta' kif aħna nħobbu lil xulxin. Din mhux faċli imma Ġesu jfakkarna li huwa preżenti b'mod attiv fostna li aħna l-membri tal-Knisja tiegħu. Huwa jgħidilna għax fejn tnejn jew tlieta jkunu miġbura f'ismi hemm inkun jien f'nofshom. Il-prayer space li se nagħmlu llum jisimha nieħdu ħsieb u għalih għandek bżonn karta f'forma ta' mogħdija jew passaġġ, biro jew markers. L-ewwel se nieħdu ftit ħin biex naħdbu fin-nies li mhumiex jimxu fit-triq it-tajba u għalhekk mhumiex iħobbu lill-Alla, lill-oħrajn u lill-ħolqien. Fuq il-karta forma ta' passaġġ inġu qalb għal kull persuna li inti ħsibt fiha. Issa, ara għajnejk u tlob lill-Alla jgħinek twassal l-imħabba tiegħu lil dawn in-nies li ntilfu minn mal-komunità ta' dawk li jemmnu.